Martina Zammiti wiċċ rinomat f'pajjiżna, preżentatriċi u anke influencer li flimkien mal-mara tagħha Emma għamlet it-trattament tal-IVF biex saret iċkejkna biha. Mal-mikrofonu ta' One News iddeskrivet il-proċess ta' trattament tal-IVF bħala sfida fiżika u emozzjonali, kif trid tibbilanċja bejn ix-xogħol u l-istess trattament, b'testijiet, skens u mediċina. Kien għalhekk li laqad b'mod pożittiv l-introduzzjoni mill-Gvern ta' żewġ miżuri soċjali nhar l-erba'. L-ewwel miżura dik favur ġenituri prospettivi li jaħdmu rasom li jixtiequ jagħmlu trattament tal-IVF. Il-Gvern li diġà qed jassisti bl-aħjar mod lil kull ċittadin fit-trattament innifsu, issa se jistendi l-leave speċjali għal persuni self-employed. Dawn il-ġenituri li jaħdmu rasom se jibbenefikaw minn mizzja li imħallas għal kull ċiklu ta' trattament, kif l-om se tkun intitolata għal 60 sija leave, waqt li l-partner għal 40 sija oħra li se jkun qed jitħallas bil-livell tal-paga minima nazzjonali. Żidet tispjega kif permezz ta' din l-iskema issa se jiġu mejjuna persuni self-employed, waqt dan il-proċess rigorus, kif il-postijiet tax-xogħol se jkunu aktar inklusivi għal kulħadd u anke għal kull familja. Hija miżura tajba ħafna peress li jien għaddejt minna dal-proċess is-sena l-oħra flimkien ma' Marti Emma. Kienet l-isfida kbira li kellna kienet biex nibalanċaw kemm ix-xogħol kemm dal-proċess fej kien jinvolvi ħafna ħin immorra l-iskans, immorru biex nagħmlu l-blood test, il-mediċina li kelli nieħu kuljum. Hawn ikompli titkellem dwar l-importanza ta' miżuri ta' din ix-xorta. Ħajkun hemm din il-miżura fejn ħajjejn in-nies li huma self-employed li għal dak il-ħin li ħajjitilfu biex imorru għal dawn l-appuntamenti ħajjiġu kumpensati hija xi ħaġa tajba ħafna u inizjattivi bħal daw ġifieri hija xi ħaġa importanti fejn naraw li qed jagħmlu l-post ta' xogħol iktar inklusivi għal kull tip ta' familja għal kulħadd. Fl-istess waqt se tiġi implementata miżura li se testendi dritt tal-leave tal-paternità lil min jaħdem ar rasu. Dan fil-waqt li l-leave tal-paternità li diġà jingħata lil dawk kollha li huma impjegati se jibda jingħata wkoll lil dawk li jaħdmu ar rashom bil-ħlas ta' xartijiem jew 80 sija fl-okkażjoni ta' twelid jew adozzjoni fil-familja.